L-irbanata bidu għar-Randan imqaddes, 40 jum ta' talb u penitenza, bitħejjija tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Kemm fras ir-Randan kif ukoll fil-ġimgħa l-kbira, daw kollha li għandhom bejn 18 u 60 sena għandhom id-dmir li jsumu minn barra dawk li huma skużati. Il-Knisja Kattolika tħeġġeġ anke lill-adolescenti sabiex jagħmlu xi forma ta' sagrifiċċju. Il-Knisja tħeġġeġ ukoll lill-insara kollha sabiex jattendu l-eżerċizzji spiritwali, jaqraw il-kelma t'Alla kif ukoll jieħdu sehem fis-sagramenti. U f'dan il-jum l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna mal-kapitlu tal-Katedral iċċelebra l-qudiesa ta' Ras ir-Randan fil-Konkatedral ta' San Ġwan fid-9 ta' filgħodu. F'din il-ġurnata l-qudiesa tinkludi jitberik u tqejjed tal-irmiet. Bil-Knisja Kattolika ssostni l-erba tal-irmiet hija festa kattolika importanti u għandha tibqa' tkun imħarsa dejjem. Mhux ieħar pereżempju nsumu minn xi kelma jibsa għal xulxin, jew xi kumment żejjed fuq is-social media, kieku nagħmlu dassaw min jaf x'paċi jkun hawn bejnietna fuq il-pjattaformi diġitali li saru ħajja oħra, dinja oħra. Ew missawm minn dak kollu li għamel ħsara lill-ambjent. Ew missawm mir-rabja, mill-ispirtu ta' vendikazzjoni, mill-egoizmu. Dan huwa s-sawm li għamlilna tas-sew ġid. L-Arċisqof Charles Scicluna saħaq li l-karità mal-proxmu, it-talb u s-sawm huma 3 ingredjenti li l-poplu għandu jipprattika f'din il-mixja tar-Randan u bekk isservi bħala mixja ta' konverżjoni u tiġrib. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof tkellem fuq il-problema ta' droga li teżisti f'pajjiżna li l-effetti tagħha saħansitra u rewna kif jistgħu jwasslu għal qtil ta' persuna innoċenti. F'dan ir-rigward huwa saħaq li bid-droga l-akbar ħsara nkunu qegħdin nagħmluha lilna nfusna. Fil-waqt li appella sabiex f'din il-mixja tar-Randan, il-poplu għandu jgħixha bħala mixja ta' libertà li permezz tagħha neħilsu minn dak kollu li taqalna u nersqu lejn il-mulej. L-Arċisqof ma naqas milli jagħmel referenza t-tarbija fil-ġuf u appella sabiex inħarsuha u nibqgħu nożżu l-ħajja mit-tnissil sa tmiem naturali tagħha. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex anke f'dan ir-Randan bħala pajjiż inkomplu nożżu il-ħajja sa mill-bidu tagħha, sa mit-tnissil. Desiree Grek, Net News.